L-għodwa tajba, nilqakom għal-qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Niċċelebraw illum il-festa ta' San Ġagbu. San Ġagbu msejjaħ il-Kbir għax hemm San Ġagbu ieħor kien wieħed minn ulied Zebedew flimkien ma' ħuh Ġwanni, it-tnejn li huma Ġesu sejħilhom u mxew warajh. U fl-Evanġelju nsibuh f'mumenti importanti ħafna. Isu kien wieħed minn ta' ġewwa ħafna ma' Ġesu. Ġagbu, Ġwanni u Pietru nsibuhom fil-trasfigurazzjoni ta' Ġesu kif ukoll fl-ort tal-Ġetsemani. San Ġagbu ingħata l-martirju għall-ħabta tas-sena 44 minn Erodi. U l-fdalijiet tiegħu qegħdin fi Spanja, f'Campostela, Spanja, fejn hemm devozzjoni kbira lejh. Nitolbu lil dan l-Apostlu biex ikompli ħeġġeġ fina il-xewqa li Kristu jkun magħruf u maħbub u li nagħtu xhieda tiegħu bil-ħajja tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixra din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla flora ta' smawiet u paċi fnat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrotu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla ben il-Missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa' tal-tana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox int qaddist l-ewwel ħidmiet tal-Apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu. Wetta u għejn lill-Knisja tiegħek bl-istqarrija u l-ħarsien tiegħu. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, it-teżor tagħna hija ġarar tal-fuħħar ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kullum kien ninsabu magħfusin, iżda maħniex matnin. Imħasbin, iżda maħniex qalbna maqtuwa. Ippersegwitati, iżda maħniex abbandonati. Mixħutin mal-ard, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna qegħdin dejjem inġorru l-mewt ta' Ġesu biex b'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna għad li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu biex ukoll il-ħajja ta' Ġesu tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk
Fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuqu hemm miktub, emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna, għax nafu li dak li qajjem lil Mulej Ġesu li lna wkoll tqajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Għandu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad fil-ferħ. Meta l-Mulej reġġa' lura l-imtarfin ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolmna. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u l-sirna nħall bajja ta' ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad fil-ferħ. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-Mulej magħhom, kbir femilu il-Mulej magħna u aħna imtlejna bil-ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel Mulej xortina pal widin tan-Negeb, dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu bil-ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. U sejjer imur jibki, iġorr iż-żerrija għażrieħ, imma u ġej lura jiġi jgħajjad bil-ferħ, bil-qatat fidejh. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Jiena żiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-Mulej. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien resqet fuq Ġesu wlied Zebedew flimkien ma' wlieda u nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid saqsiha? U jweġbitu ordna li dawn iż-żewġ uliedi jqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u ieħor fuq ix-xellug fis-santna tiegħek. Imma Ġesu wieġeb u qal, ma tafux intom titolbu. Għandkom il-ħila tixorbuh il-kalċi li għandi nixrob jien? Għandna qalulu. Il-kalċi tiegħi tixorbuh tassew qalilhom. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xellug tiegħi din mhix ħaġa tiegħi biex nagħtiha jien, immi għal dawk li għalihom kienet imħejjija minn missieri. L-10 l-oħra, meta semgħu dan, inkorlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom tafu intom il-kapijiet tan-nazzjonijiet jaħkmu fuqhom u l-kbarat iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min fostkom irid ikun kbir għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod lil issir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u ieħor fuq ix-xellug fis-saltna tiegħek. Dan hu li talbet Ġagbu li tiegħu qegħdin nagħmlu l-festa llum u Ġwanni dawn iż-żewġ taħwa talbet lil Ġesu biex
iqedhom fl-aħjar postijiet, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk, fis-saltna tiegħu. Naraw kemm hu realistiku l-Evanġelju, din l-om ridet għal żewġ ulieda l-aħjar postijiet. Laqas għaliha, il-fatt ma semmix li tixtieq hi post viċin, imma għaż-żewġ ulieda. Min jaf x'immaġinat b'din is-saltna ta' Ġesu li meta jkun fis-saltna tiegħu dan ikollu fuq il-lemin, fuq ix-xelluk dawn it-tnejn. U għalhekk Ġesu l ħaġa li jgħid lilha u lilhom għax kienu magħha ma tafux x'intom titolbu. Hekk jgħid Ġesu lilhom il għaliex fil-waqt li ġiet hemmhekk bil-ħsieb ta' ġieħ u glorja għal dawn iż-żewġ ulieda. Ġesu mal-ewwel jitkellem fuq tbatija. Fil-fatt jgħidilhom għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien, ġifieri tgħaddu mid-tbatija. U huma jweġbuh mal-ewwel għandna ħila ma jafux qed jgħidu hawn, però veru kienu se jaslu għad-tbatija huma wkoll, speċjalment Ġakbu, illi kien l-ewwel martri fost l-Apostli. Imma imbagħad meta huma isaqsu biex joqogħdu naħa oħra, Ġesu jgħidilhom ħaġa oħra. Jgħidilhom li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi, din mhix ħaġa tiegħi biex nagħtiha jien imma għal dawk li għalihom kienet imħejja minn missieri. U nixtieqkom tinnutaw ftit anki l-ironija ta' din is-silta il għaliex din l-om talbet li meta Ġesu jkun fis-saltna ikollu fuq il-lemin u x-xelluk li żewġ ulieda, Ġakbu u Ġwanni. Imma Ġesu fejn kien u kien hemm miktub dan huwa s-sultan tal-Lut fuq is-salib. U aħna nafu li jekk irridu nifhmu s-saltna tiegħu ta' Ġesu, irridu mmorru Ġesu msallab. U min kellu Ġesu fuq il-lemin u fuq ix-xelluk? Żewġ ħallilin kellu. Għalhekk Ġesu għalilha ma tafux x'intom titolbu. Din is-silta hija realistika wkoll mhux biss għal dawn it-tnejn flimkien m'ommhom li xtaqu, imma wkoll għall-10 oħra, l-10 apostli oħra illi l-Evanġelju jgħid mhux li pereżempju ħaduha bi kbira għax dawn it-tnejn marru jisaqsu Ġesu l-aħjar post meta Ġesu kemm il-darba qalilhom li m'għandhomx ifittxu il-ġieħ u l-glorja tagħhom infushom, imma jgħid inkorlaw għalihom għax dawn it-tnejn se jaqbżuhom. U għalhekk Ġesu kellu jerġa' jispjega kif għamel kemm il-darba illi huma jekk iridu jkunu dixxipli tiegħu għandhom jagħmlu l-istess għażla tiegħu. Mhux li jfittxu lilhom infushom, li jfittxu li jkunu huma li jaħkmu jgħidilhom bħal diversi mill-kapijiet li għandhom is-seta. Jfittxu li jaħkmu fuq l-oħrajn li jkollhom l-aħjar post li l-oħrajn qegħdin taħtom, kuntenti li n-nies taħtom. Fostkom m'għandux ikun hekk, jgħid Ġesu. Illa li hu ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. U din urilhom imbagħad mod speċjali b'dak il-ġest qawwi fl-aħħar ċena fejn niżel jaħsel saqajn id-dixxipli tiegħu wieħed u għalilhom li kif għamelu hekk għandhom jagħmlu huma wkoll. San Ġakbu tal-lima din il-lezzjoni illa li imbagħad sar wieħed mill-apostli
li bħeġġa iħabbru l-Ġesu fil-fatt ħal martirju għalih. L-inna llum iħeġġiġna San Ġakbu biex aħna wkoll nieħdu din il-lezzjoni ta' Ġesu u biex dejjem naħdmu ħalli jkollna dan l-ispirtu tiegħu. Il għaliex din tiddistingwina tas-sew bħala nsara. U ikraħ jekk aħna fil-komunità nisranija infittxu li naħkmu, li nfittxu li nkunu fuq l-oħrajn taħtna, jew li b'xi mod hekk inkunu aħjar mill-oħrajn f'dan is-sens ta' ġieħ u glorja. Fil-fatt hemm kelmiet li jistonaw u li kultant narawhom anki superjorità, pereżempju, dominanza. Kultant anki f'xi festi tagħna, preċedenza. Dawna jistonaw u kultant huma ridikoli wkoll, speċjalment meta tiftakar li jaqilbu rasu l-isfel it-talim ta' Ġesu. Iju nitolbu l-mulej illum l-interċessjoni ta' San Ġakbu biex aħna jkollna dejjem dan l-ispirtu tiegħu. Biex aħna nfittxu li ngħixu dan l-ispirtu tiegħu u mhux naqilbu il-talim tiegħu rasu l-isfel. U nitolbuh biex bħalu aħna wkoll nfittxu mhux li nkunu moqdija imma li naqdu u li nagħmlu dan b'servizz għall-kotra. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil mulej, kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fuq l-eżempju ta' San Ġakbu jiena mulej biex aħna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej l-ispirtu tiegħek biex aħna nfittxu mhux li nkunu moqdija milli naqdu u nagħtu ħajjitna b'servizz għall-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li għaddejjin minn dbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku fil-vjaġġ pastorali li qed jagħmel bħalissa ġewwa l-Kanada li huwa sejħilha mixja pellegrinaġġ penitenzjali nitolbu biex joħroġ ħafna frott minn din iż-żjara tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
Mulej għal-merti tal-passjoni li sofra ibnek biex isalvana naddaf l-ispirtu tagħna minn kull teba u l-sagrifiċċju għażiż li sejrin offrulek fil-festa ta' San Ġagbu, l-ewwel wieħed fost l-apostli li xorob il-kalċi tal-martirju kif xorbu Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek. Imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu ireġuha dawk stess li jint qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis u li Alla tal-eżerċiti ismut l-art mimlija bi-glorja tiegħek. Osanna fl-għolja tas-semawwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-semawwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. U nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġi Mqazza, Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San Ġagbu, ma' l-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna, kif ridna nitolbu li ben Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-semawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltanatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru mill-ħati għalina, u la daħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb ħnejna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, irċevejna Mulej id-doni qaddisa tiegħek, kollna ferħana fil-festa tal-Apostlu San Ġagbu, għamel li bit-talb tiegħu jidħol dejjem għalina quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsellmilkom.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat-talb tagħna ħlisejna weqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik smat-talb tagħna da Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Sant Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-intijomna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla,
itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlissa min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina,
xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-imniqtin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħafrinna nitolbuk mulej. mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja, Henna lina. lina. Itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.